L-Ases Distrettwali tal-Mosta, l-Imtarfa, iż-Żejtun u Raħal Ġdid issa għandhom kmamar tal-interrogazzjoni mamra b'apparat ta' recording audiovisiv. Fl-istess waqt qed issir ħidma biex jinfetħu 4 oħra ewlenija fosthom fir-Rabat Għawdex imma anke fil-Qawra, il-Ħamrun u Taslima. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Assa tal-Mosta li riċentement rat ukoll xogħol ta' tisbieħ, ġie notat kif issa meta l-pulizija jkollha suspett ta' reat tista' tagħmel l-interrogazzjoni f'dawn l-ases fejn kollox jiġi rrekordjat u f'każ li suspettat jitressaq il-qorti dan ir-recording jintuża bħala prova. Is-suspettat minn barra dritt legali għal avukat tal-għażla tiegħu waqt l-interrogazzjoni, wara l-interrogazzjoni għandu wkoll dritt għal kopja tar-recording li jsir. Dan kollu bħala parti mill-emendi fil-kodiċi kriminali li għaddew mill-Parlament fl-aħħar xhur. Din il-faċilità toffri għadd ta' benefiċċji fosthom fl-effiċjenza tal-investigazzjoni e kif minn barra li l-interrogazzjoni tista' ssir fl-assa m'hemmx bżonn ta' traskrizzjoni u għaldaqstant tħaffef il-komunikazzjoni waqt l-istess interrogazzjoni li matula mhux se jkun hemm iktar waqfien għall-ittajpjar tal-istqarrijiet li jsiru. Pass li se jġib differenza kbira f'ħidmet il-pulizija, kif qalilna l-ispettur tal-Pulizija Anthony Aġus. Li qed isir li għandu jingħatet jiġi rekordjat mill-A sa Z mhux il-qorti ħatara il-biss il-klimu li hu tajpjat illum qed tara kollox, kull kelma li ħatenat, kull mossa li ħatenat ħatiġi mmodija. U hekk ħajkun iktar clear. Permezz ta' din il-faċilità se jitneħħew ukoll ċertu dubji li ġieli kienu jitqajmu dwar l-aġir tal-Pulizija nfushom kif spjega l-Ministru Carmelo Abela li tenna kif dan huwa pass ieħor fl-immodernizzar u titjib fil-korp tal-Pulizija. Barra minn hekk ċertu allegazzjonijiet li jsiru minn ċertu akkużati jew suspettati fil-konfront tal-Pulizija daw issa jinqatgħu għax inti għandek b'mod audiovisiv qed tara l-ħidma tal-korp tal-Pulizija waqt l-interrogatorju u allura ċertament ċertu suspetti li wieħed iqajjem li kien hemm xi tip ta' użu ta' kliem jew inkella addirittura anki xi tip ta' vjolenza fuq il-persuni suspettati jew akkużati din issa ħatinqata' kompletament minħabba li għandek l-aspett audiovisiv tiegħu. B'hekk faċilità li kienet disponibbli biss fid-depow issa qed tinxteret fl-ases distrettwali biex b'hekk tittejjeb il-ħidma tal-Pulizija u f'konformità mal-liġi ikunu salvagwardjati d-drittijiet tas-suspettati.